Malta Zazua, it-tema li għażel il-Partit Nazzjonalista l-Kunsill Ġenerali, kunsill li ser ikun mifrux fuq ġimagħtejn b'tliet assemblej prinċipali. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata minn Markent Nisammut u Stefan Caruana ġi spjegat kif dan il-pajjiż żagħżugħ li kull milu biss 60 sena indipendenti għandu bżonn bidla fid-direzzjoni. Dan wara snin ta' gvern laburista li kull ma jmur kompla jtappan ir-reputazzjoni ta' Malta. Id-deputat nazzjonalista Markent Nisammut elenka l-fatt li min joħloq il-problema ma jista' qatt ikun soluzzjoni. Il-poplu Malti Bawċi jixraqlu titjib fil-kwalità tal-ħajja tiegħu u jixraqlu pajjiż li jħares il-qudiem u li jkun dejjem aktar kompetittiv u dejjem aktar enerġetiku. U għalhekk it-tema Malta Żagħżugħa, tema li fiha ħankunu qed inniedu wkoll dokument mozzjoni f'dan il-Kunsill Ġenerali li ġiet approvata mill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit u Malta Żagħżugħa għax Malta hi tassew żagħżugħa. Malta kull mila 60 sena indipendenti, kull mila 50 sena bħala Repubblika u bl-enerġija żagħżugħa dan il-pajjiż nemmnu illi dal-pajjiż għandu ħafna fejn jista' jimxi l-qudiem biex propju anke kif qal il-Ministru tal-Finanzi stess dan il-pajjiż jibdel il-paġna. Min-naħa tiegħu Stefan Caruana sostna li l-Partit Nazzjonalista jinsab lessa biex la darba jingħata tmun tal-pajjiż jibda jsolvi l-kriżijiet għaliex il-poplu jixraqlu gvern ta' serħan il-moħħ. Dal-Kunsill Ġenerali mhux biss huwa ta' opportunità għal dawk li jixtiequ jsemmaw leħinhom fil-Partit Nazzjonalista imma wkoll ħajkun qed jagħti spazju għal min irid tifhem aktar dwar din il-viżjoni sħiħa tal-Partit Nazzjonalista. U għalhekk inħeġġeġ lil kulħadd sabiex intom tkunu parti minn din il-mixja tal-Partit Nazzjonalista. U spjega kif il-Kunsill Ġenerali ser ikun maqsum fuq ġimagħtejn bit-tliet assemblej reġjonali. Bl-ewwel assembleja fl-Imġar li ser tkun qed issir fil-Kooperattiva tal-Bdiewa, it-tieni assembleja li ser tkun qed issir fis-sala tal-Kunsill Lokali tal-Fgura u bl-aħħar assembleja fil-Lukanda Kembinski f'San Lawrenz Għawdex, dawn bil-preżenza tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Apparti minn hekk il-ħadd 3 ta' Novembru ser jingħata il-bidu tal-Kunsill Ġenerali. Bl-ewwel plenarja ser tkun qed issir fil-Lukanda Redison f'San Ġiljan. It-tieni plenarja ser tkun qed issir il-ġimgħa 8 ta' Novembru bil-parteċipazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sabiex imbagħad il-ħadd 10 ta' Novembru l-aħħar plenarja li ttemm dan il-Kunsill Ġenerali b'diskors mill-kap tal-Partit Nazzjonalista. Lan ta' dan il-Kunsill Ġenerali jibqa' wieħed li jpoġġi l-Partit Nazzjonalista mhux biss bħala gvern alternattiv iżda bħala għażla naturali għall bidla li dan il-pajjiż tant għandu bżonn.